Dawn Jendrik u Kaylee. Kaylee u Jendrik iltaqgħu flimkien meta tnejn li huma kienu morda u ġew bżonn lil Puttino Cares. Illum elbu l-marda li kellhom u Jendrik u Kaylee baqgħu flimkien. Koppja. Aħna konna grupp ta' żgħażagħ u ħadd grazzja magħha, issa sejta biex toħroġ miegħi. Mbagħad sirna fuq tar xulxin u issa laqna sentej flimkien. Konna nafu xulxin qabel għax kif qal konna grupp ta' żgħażagħ li għaddejna minn l-istess marda. U konna ħabib normali, mbagħad kellna attività ta' Puttino, darba u saqsini biex noħroġ fiha insomma. U x'għedlu inti? Iva. Meta kellu 15, lil Jendrik qalulu li kellu kanċer wara mnieħru u lil Kaylee qalula li kellha kanċer f'sieqa meta kellha 13-il sena. Imma bis-saħħa ta' Puttino illum fiequ tnejn li huma. U Jendrik ġie biex jagħti l-kick-off tal-maratona ta' 60 siegħa futbol bris Puttino. Ma nistax ma ngħix il-Puttino Cares għax Puttino Cares kien hemm fl-armumenti ta' ħajti, dejjem għeni, dejjem puxxjani, dejjem l-moral biex jiena dejjem nibqa' niġġieled il-marda tal-kanċer. Illum għal Jendrik u Kaylee Puttino Cares hija t-tieni familja tagħhom u mill-esperjenza qarsa tal-marda li jelbu ħarġet ir-relazzjoni ta' bejniethom. Llum tajjeb grazzja tal-Alla. Issa ħarsu quddiem li dem nibqgħu flimkien u nimxu pass wara pass, ġurnata b'ġurnata. Il-maratona li qed issir da żmien peress li kellha tkun posposta minħabba l-elezzjoni qed issir fil-Marsa Sports Grounds u tibqa' għaddejja sal-ħadd li ġej. Puttino Cares diġà għandha appartamenti f'Sutton l-Ingilterra, iżda ttiru li jinġabru biżżejjed flus biex tkun tista' tinbena blokka appartamenti f'Londra għal madwar 90 Malti li jitilgħu kull xahar għal kura f'Londra.